L-eks delegat laburista Mark Camilleri kompla jitfa' dawl fuq ir-relazzjoni ta' bejn il-Ministru tal-Ġustizzja Edward Zammit Lewis u l-allegat kompliċi fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia Jorgen Fenech. F'artiklu li kiteb fuq is-sit tiegħu, Mark Camilleri saħansitra pubblika chats bejn Zammit Lewis u Fenech fejn jidher kif il-Ministru tal-Labor mhux biss kien irrefera l-laburisti bħala ġaħan iżda anke ddeskrivihom bħala injoranti. Camilleri ippubblika dak kollu li qal il-Ministru iżda mhux dak kollu li kien iwieġeb lura Jorgen Fenech. Fil-lista sħiħa ta' messaġġi wieħed jinnota kif għal ħafna ġranet sejt il-kumpanija 17 Black kien jinjora l-messaġġi tal-Ministru iżda Zammit Lewis kien jibqa' jibgħat messaġġ wara l-ieħor. Fost il-ħafna messaġġi, Edward Zammit Lewis apparti li jistaqsi lil Fenech jekk hux kollox sew jew jgħidlu bonġu, il-Ministru kien spiss jgħidlu biex jiltaqgħu, kien jiftaħ qalbu miegħu u anke kien jgħidlu kliem bħal I miss you so much, kemm nimmissjak, karo, qalbi, ħsibt fik, tell me and I come near you, għajdli meta trid inħalli vojt fil-għaxija u noqogħdu flimkien, ejja ħaniltaqgħu ftit anke waħda waħadna ir-razzett, kemm ħadd pjaċir narak u ħafna iktar fl-lista twila ta' messaġġi li ħafna midrabi kienu qed jiġu minn naħa waħda biss, jiġifieri mill-mobile ta' Zammit Lewis. Madankollu, meta wara ħafna ħin u ġieli ġranet li kien iwieġbu, Edward Zammit Lewis kien jurrieħ kemm hu kuntent li fl-aħħar batlu lura fejn darba minnhom qallu kemm jien kuntent li you answered me. Il-Ministru Laburista skont dak li pubblika Mark Camilleri kien spiss jipprova jiltaqa' ma' Jorgen Fenech u kien jaċċertah li telefonata tidħol fin-nofs biex jiftehmu dan fil-waqt li għal diversi drabi prova jsib soluzzjonijiet jew joħroġ bidejat ħalli ikunu jistgħu jiltaqgħu. Darba minnhom, Zammit Lewis ispjega lil Jorgen Fenech kif kien hemm min saqsih jekk jafux lil xulxin, bil-Ministru Laburista jgħidlu li hu gburi li jafu. Meta kien jiftaħ qalbu dwar il-ħajja fil-politika, Zammit Lewis kien qal lil Jorgen Fenech li l-politika breakfast għalih, kien qallu li lilu ma jriduhx, li qatt ma riduh il-laburisti u li kieku ma kienitx il-mara kien jitlaq. Zammit Lewis kien spjega lil Fenech li ma kienx ċert għandux jibqa' jew le li mhux stmat u li hu underrated mill-laburisti l-injoranti. Edward Zammit Lewis kien spjegalu kif kienu qalulu li mill-ewwel kienu se jpoġġuh Ministru u li qatt ma ġiew mill-jad daqshekk. Noħodhom breakfast fil-politika jien ma ġara xejn, tfalu pożi, political competence zero, imma jekk irid il-laburist ġaħan. Fl-istess jum, fl-istess konverzazzjoni, Zammit Lewis jgħid lil Fenech li għalih hu l-importanti. Fost il-ħafna konverzazzjonijiet li żvela Mark Camilleri hemm waħda partikolari fejn Jorgen Fenech bat ritratt lill-Ministru b'dan tal-aħħar jgħidlu bellezza, ħudni miegħek, qatt ma toħodni, aħjar qiegħed miegħek. F'ġurnata oħra, Zammit Lewis bat jgħid lil Fenech li kien qiegħed cruise mal-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Joseph Muscat, cruise f'Settembru tal-2019, ftit ġimgħat biss qabel l-arrest ta' Jorgen Fenech brabta ma' allegat kompliċità fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Intant fl-artiklu tiegħu fejn ippubblika dawn iċ-chats, Mark Camilleri b'referenza għal Zammit Lewis saħaq li għandna Ministru tal-Ġustizzja li saħansitra rċieva rigali mingħand Jorgen Fenech forma ta' vaganzi għaljien u semma kif Edward Zammit Lewis irringrazzja lil Fenech sal-punt li wasal jitradixxi lill-kostitwenti tiegħu u jsejħilhom ġaħan. Camilleri saħaq li dawn iċ-chats juru li fir-realtà il-ġaħan huwa Zammit Lewis innifsu. Fl-istess artiklu, Mark Camilleri ddeskriva lil Robert Abela bħala avukat tar-raħal stupidu u mutu li wara disprezz totali lejn il-libertà tal-kelma u l-ġurnaliżmu għaliex biddel ix-xandir pubbliku f'għodda ta' propaganda personali tiegħu.